ix-xar ta' Lulju huwa wieħed speċjali għall-belt ta' Bormla. Dan hekk kif il-parroċċa ta' Bormla qed tfakkar il-mitej anniversarju minn du saret kolleġjata. Spjega magħna aktar dwar x'qed ifakru l-Bormliżi f'dan ix-xar is-segretarju organizzattiv tal-Kumitat għal dawn il-festi speċjali John Galia. Għaliex kien proprju fis-17 ta' Lulju 1822 li l-parroċċa ta' Bormla saret kolleġjata. Jiġifieri l-parroċċa ta' Bormla dakinhar kellha kapitlu ta' 18-il kanonku li fil-fatt wara li ppreparaw kollox ħadu l-ewwel possess tagħhom fis-7 ta' Diċembru tas-sena ta' wara 1823. L-Arċipritt ta' Bormla Tun Anton Kassar spjega kif dawn il-festi speċjali se jibdew nhar is-Sibt 9 ta' Lulju meta l-istatwa ta' Marija Immakulata toħroġ min-niċċa. Huwa kompla jispjega kif nhar is-Sibt 16 ta' Lulju l-istatwa ta' Immakulata Konċezzjoni se tkun qed iddur madwar it-toroq tal-Belt Bormliża. Pellegrinaġġ ta' talb mhux iżjed mhux wisqta festa, ma iżjed pellegrinaġġ ta' talb. Ringrazzjament il-Madonna kemm tal-Covid u kemm anki tal-mitej anniversarju li qed infakru dis-sena f'Bormla. Nirringrazzjaw l-Alla u l-Madonna ta' kemm saċerdoti ħadmu matul dawn il-mitej sena biex resqu lin-nies għan Ġesu u għand Marija. Il-festi speċjali ikomplu l-għada fi 17 ta' Lulju fil-jum li jitfakkar dan l-anniversarju. Dakinhar ser issir qudiesa ikkun ċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta il-Monsinjur Charles Scicluna li wara din il-qudiesa ser ipoġġi warda d-deb mal-kwadru titulari ta' Marija Immakulata. Din tal-aħħar ftit tal-jimilu ġiet imbirka mill-Papa Franġisku waqt l-udjenza ġenerali fil-Vatikan. Dawn il-festi speċjali huma mistennija mill-Bormliżi, hekk kif l-istatwa devota l-Kunċezzjoni se toħroġ fit-toroq ta' din il-belt wara il-pandemija. Apparti dan il-pellegrinaġġ f'Lulju, l-istatwa ta' Marija Immakulata se toħroġ f'jum il-festa tagħha fit-8 ta' Diċembru.